Pajjiżna qed jesperjenza mill-ġdid mowġa ta' sħana estrema bħal numru ta' pajjiżi oħrajn Ewropej. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, it-temperatura qed tinħass daqs aktar minn 41 grad Celsius, waqt li mill-ħamis li ġej sal-bidu l-ġimgħa d-dieħla mistennija tinħass daqs 45 grad Celsius. Sattant fl-istqarrija l Malta spjegat li matul l-aħħar xahar id-domanda għall-elettriku baqgħet konsistentament għolja b'livelli li jvarjaw bej is-680 megawatt u 700 megawatt bil-konsum tal-elettriku, qrib id-domanda rekord għal perjodi ferm itwal matul il-ġurnata. l Malta spjegat li fil-waqt li fis-snin li għaddew id-domanda kienet ġeneralment tilħaq l-ogħla bejn nofsinhar u 3 ta' nofsinhar u terġa' titla' l-ħabta 7 ta' filgħaxija meta n-nies jirritornaw lejn djarhom, dan is-sajf ġie nnutat tibdil ċar fix-xejriet tal-konsum. Illum id-domanda qed tilħaq livelli għoljin minn madwar nofsinhar u tibqa' għolja sa tard filgħaxija. Din ix-xejra qed tiżviluppa fi żmien meta l-użu elettriku fid-djar qed jiżdied b'mod sostanzjali. Statistika riċenti tal-Eurostat turi li bejn l-2015 u l-2024 il-konsum tal-elettriku fid-djar Maltin żdied bi kważi 66%, l-ogħla żieda reġistrata fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea u ferm ogħla miż-żieda ftit aktar minn 3% reġistrata fl-Unjoni Ewropea fl-istess perjodu. Fl-2023, Malta kienet irreġistrat domanda rekord ta' 663 megawatt. Dan ir-rekord inqabes ix-xahar li għadda b'741 megawatt, jew żieda kważi 12%. Fid-dawl ta' temperaturi għoljin li mistennija jkomplu fil-jiem li ġejjin, li Malta qalet li hu mistenni li d-domanda għall-elettriku tibqa' għolja. Għalhekk appellat lil klijenti inklużi negozji u entitajiet kummerċjali biex jużaw l-elettriku b'mod effiċjenti mingħajr ma jikkompromettu l-kumdità jew is-sħana tagħhom. l Malta spjegat li l-arja kundizzjonata madwar 25% hija effettiva fil-waqt li tnaqqas il-ħela, intqal li għall-aħjar effiċjenza u dejjem rakkomandat li l-bibien u twieqi jinżammu mogħluqin u li jitkesħu biss il-kmamar li jkunu qed jintużaw.